Il-kwistjoni dwar żvilupp propost fl-entratura ta' Saluting Battery ilha għaddejja għal din l-aħħar sena. Fondazzjoni Wirtartna hija għaqda mhux governattiva illi tmexxi Saluting Battery taħt il-barrakka ta' fuq. Kollox beda meta l-fondazzjoni urit l-interess tagħha li l-entratura ta' Saluting Battery jew aħjar il-Master Gunners Quarter fi triq il-batterija tinbidel f'mużew u post amministrattiv. Bħalissa fil-post hemm ristorant immexxi minn Martin Barron. Mario Farrugia mill-Fondazzjoni Wirtartna spjega lil One News se jkun il-proġett approvat mill-MEPA. L-istruttura tintuża speċifikament bħala spazju amministrattiv biex tkun tista' tiġi amministrata is-Saluting Battery u bħala spazju mużeali fejn jintwerew, jitpoġġew għal-wiri, numru ta' uniformijiet antiki, dokumenti, strumenti, armamenti u affarijiet kollha li huma relatati ma' dan il-post. Iżda is-sit tar-ristorant Martin Barron qed jinsisti li l-bord tal-MEPA ġie żgwidat. Il-bord ġie żgwidat. Il-bord ġie għalulu li hija essenzjali li kamra li twaqqet xi 70 sen ilu mill-Ingliżi stess li kienet fuq is-sur, kienet babbuż għax is-soldati tkumdita li jkun qrib fejn jispara l-kanun. Hi neċessarju biex din l-erja li hija free terġa' tinbena l-kamra xi ħaġa li qatt ma saret. F'dawn l-aħħar jiem saru allegazzjonijiet li d-dħul ta' Saluting Battery issa se jsir biħlas, xi ħaġa li l-Fondazzjoni Wirtartna ċaħdet. Id-dħul prinċipali ta' Saluting Battery sa jibqa' bl-aħlas kif inhu llum. Allegazzjoni oħra miċħuda hija dik li l-iżvilupp se jsir biex jiffaċilita l-preparamenti għall-okkażjonijiet li jsiru fis-Saluting Battery. Li dan l-ispazju mhux se jintuża biex isiru fih tiġijiet jew inkella receptions u dan kollu, dawk isiru fis-Saluting Battery u dik il-parti mhux se tintuża bl-ebda mod għal dak l-iskop. Min-naħa tiegħu Martin Barron appella mid-deċiżjoni tal-MEPA waqt li qal lil One News li l-affarijiet ma sarux b'ġustizzja. F'daqqa waħda qalu li għandek 3 xhur barra qabel ma biss saret l-applikazzjoni meta għandi kuntratt li għandu 5 snin, inħoss li dana huwa ta' periklu kbir għal kull negozjant u kull wieħed li għandu kirja li mingħajr li hija untouchable u f'daqqa waħda tirċivi trapam ċivejtin.